Kienet battalja li maturatni ħafna, battalja li fetħiet li għatta bibin biex inħares lejn din il-marda b'mod pożittiv u bekk joħorġu l-vantaġġi kollha tagħha. Dan huwa kliem Jerome Frendo, żagħżugħ li sar jaf li kellu marda rari ħafna meta kellu biss 16-il sena. Fl-Ingilterra jkun hemm biss 30 każ fis-sena minn din it-tip ta' marda bl-isem ta' Ewing sarkoma. Fi kliem iktar sempliċi Jerome kellu tumur rari f'siqu l-leminija. Jerome tkellem ma' One News dwar ir-reazzjoni tiegħu meta sar jaf x'kellu. Ma rajtix bħala problema ġifieri onestament. Kieku kelli ġifieri nafas buttuna u neħħi da kollu ma neħħijiex. Għax ħafna vantaġġi ħarġu minna, vera sa li batejt u hekk, imma ma kull tbatija ibattilek imbagħad b'xi mod. Alla tifhem, allura ngħid nistenna sa ir-rigal ta' tbatija kollha. Għalkemm il-momenti ta' tieħi l-qalb ma naqsux. Ma kon il-momenti ngħidilha ma ġbajt, intem kollox u neħlisa kollha. Mod inqumla da ngħid qed ngħid jiena. Ngħid ili nġira daħin kollu sar jissaħħa u nieqaf. Il-familja ta' Jerome ħadet l-aħbar f'Diċembru tas-sena li għaddiet. Jerome dit titlalu nefħa f'saqajh u t-tobba ħasbu li kien ġibet xi muskolu peress li kien jilgħab il-futbol. Tkellimna wkoll ma' missieru Kenneth. Min allum ngħid ħajjitna ġiet trasformata għall-aħjar għall-ar ġiet trasformata, inti tibda tħares lejn il-ħajja f'perspettiva totalment differenti. Kenneth żied jgħid li Puttinu għenhom ħafna minkejja li din il-fondazzjoni ma toffrix akkomodazzjoni qrib l-isptar fejn kellu jingħata l-kura Jerome. Ir-rata li ħallasna hija ta' 85 sterling per day. 85 sterling kull ma jkollok kamra ġi sodot u biex tinħasel. Full stop. Jerome ġożet kellha kliem ta' ħajr għall-għajnuna li sabet din il-familja. L-imħabba li rajna fil-Rainbow Ward kemm minn nurses u kemm anka mill-familji li jinsabu bħalna, sirna familja oħra illi meta imisna mmorru hemm nieħdu gost.